Brillanti single. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta fil-għaxija dejjem fuq One. L-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil ingħata spazju qawwi fuq it-Times biex joħroġ jattakka r-riforma fl-inkjesta maġisterjali propju fl-istess jum li tresqet mill-Gvern għad-diskussjoni fil-Parlament. Opinjoni fuq l-aħħar faċċata minn Busuttil u rapport fuq l-ewwel faċċata għall-Gazzetta ġew deskritti minn sorsi fil-Partit Nazzjonalista stess bħala tentattiv ta' disprament mill-fera estremista tal-establishment kontra ir-riformi li fost oħrajn se taqta' l-abbużi mis-sistema kif instab li kien qed jagħmel fl-aħħar żmien l-avukat tal-Aqda Repubblika u ex deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. Fl-opinjoni tiegħu it-tlieta Busuttil qal li din il-liġi imresqa mill-Gvern kontra il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista qed jippruvaw jiggranfaw ma' prinċipju stabbilit mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea f'kawża l-Aqda Repubblika fetħet kontra il-Prim Ministru u l-ispiċċat tilfet. Dan u l-istess kliem li uża il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Carol Aquilina ukoll parti mill-istess fera estremista waqt dibattitu fuq xandir nazzjonali mal-Ministru Jonathan Attard ftit wara li tħabbret ir-riforma. Din hija liġi irresponsabbli, din hija liġi perikoluża u din hija liġi li ngħid jiena hija illegali wkoll. B'mod skiet il-Ministru Attard kien qal li dan mhux minnu kif id-dritt ta' ftuħ ta' inkjesta minn ċittadin privat sansitra laqqas biss jeżisti fl-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. L-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil ukoll kompla bl-attakki tal-establishment kontra l-istituzzjonijiet fejn fil-mira reġa' kien hemm b'mod partikolari il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà u l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Dan it-tentattiv ieħor mill-estremisti biex jattakkaw fuq din ir-riforma wkoll wasal wara li l-Avukat Edward De Bono li jirrappreżenta lil kap nazzjonalista il-menta fuq il-medja nazzjonalista li jissab din ir-riforma inkjesta ma tistax tinfetaħ iżjed minn sempliċi għajdut li jingħad f'xi każin. L-opinjoni ta' Busuttil fuq it-Times ma kienx l-unika intervent tiegħu fl-aħħar ġimgħat kif ix-xahar li għadda wkoll indirizza attività tal-Aqda Repubblika fil-Belt Valletta u iżjed reċenti ġie intervistat fuq podcast ma' Kalbonaċi. L-istess sorsi mid-Dar Ċentrali reġgħu insistow ma' One News li ħafna mhuma kuntenti xejn bir-ritorn tal-ex kap nazzjonalista mhux l-inqas dawk tal-fazzjoni ta' Adrian Delija.